Il-President Miriam Spiterida Bono qalet li s-sena l-oħra nġabret is-somma rekord ta' 60,000 euro mill-Piggy Bank Campaign bris il-Malta Community Chest Fund. L-tfal indarruhom illi għandhom jaqsmuh ma' ħaddieħor. Bħalma qal il-kollega li kien qed jirrappreżenta l-Bank of Valletta, din inbdiet 22 sen ilu u dawk it-tfal li 22 sen ilu kellhom 8 snin jew 10, illum għandhom 30 fuq it-30, il-probabilità hija li huma ġenituri u li issa huma wliedhom li qed jikkontribwixxu. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima qal li din l-inizjattiva tajn biex iżżid l-empatija fost it-tfal u qal li żjarat li tagħmel il-President fl-iskejjel juru l-importanza ta' din il-kampanja. Ix-Shadow Minister għall-Edukazzjoni Justin Xkembri qal li l-edukazzjoni holistika titlob li l-valuri fosthom tal-ġenerożità jitrawmu mill-iskola wkoll. Il-kellim tal-Bank of Valletta Charles Azzopardi spjega li din il-kampanja bdiet 22 sena ilu u qal li hi inizjattiva li ġabet in-nies flimkien. Qal li din il-kampanja seħ grazzi wkoll għall-volontira tal-bank li għajnu ħafna f'din il-kampanja.